L-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu qed tinsisti li l-Gvern ma jibqax għaddej bil-proġett tal-mina bejn Għawdex u Malta u minflok jinvesti f'link bl-ajru. Dan għandu jsir permezz ta' ajruplan fixed wing u investiment first trip. Il-GTA sostnit dan meta ppreżentat id-dokument qabel il-budget. L-intrapriżi tat-turiżmu f'Għawdex qed insistu li bid-deċiżjoni li ma ssirx il-mina ikun qed jintbagħat messaġġ ċar li l-pajjiż irid jippreserva l-karattru ta' Għawdex. Fuq l-istess linji tkellmet ukoll fl-aħħar jiem il-Gozo Business Chamber meta saħqet li l-Gvern għandu jippreżenta policy ċara għall-ippjanar minħabba l-bini bla rażan li tila f'Għawdex. Anke l-MEA fil-proposti tagħha l-budget ukoll hemm repressjoni biex il-Gvern iwaqqaf dan il-proġett tal-mina biex il-flus jitpoġġew fi proġetti li huma ta' priorità akbar. Intant il-GTA qed tipproponi wkoll diversi ideat favur it-tkabbir ekonomiku bris in-negozji Awċin. L-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu trid li jiġi mtejjeb is-servizz tal-Fast Ferry li jsir proġett ta' water park, jinħolqu niċeċ turistiċi ġodda, jingħata taħriġ għal ħaddiema u li jsir investiment f'faċilitajiet sportivi ġodda. Il-GTA titkellem fid-dettall dwar l-ambjent u tinsisti fid-dokument tagħha li ssir policy speċifika għal Għawdex illi tkun maqbula mal-kunsilli lokali u stakeholders oħrajn. Isir infurzar biex jitħares il-baħar u jiġu emendati il-policies rurali tal-Awtorità tal-Ippjanar.